Jien jiddispjaċini ħafna ta' dak li għamilt, qatt ma misni solvejt il-problemi bil-violenza u I regret it today a lot. U ma nistax nemmen li wasalt nagħmel xi ħaġa hekk u qatt ma misni nuża il-vjolenza. Kif hija taw jien illum nixtieq ngħid li għamilt żball li orejt battila ritratt u nixtieq ngħid li żgħażagħ kollha li m'għandhomx ma jixxarjawx ritratti tagħhom erwinin jew mhux xieraq għax jistgħu jiġu bullied ħafna fuqhom u hekk għax personalment għaddejt minnha issa. Jien nixtieq nirringrazzjahha llum tal-li ħafritli, naf li ma kienx faċli għaliha li taħfirli fuq xi ħaġa hekk. U personalment nixtieq naħfrilha wkoll tal-li xxarjat li r-ritratt.